Ġnejnet Nicole Zara huwa l-isem tal-ġnien sostenibbli li sar titjib sostanzjali fih u li jforma parti mill-iskola primarja tal-Kalkara. L-isem ġej mill-fatt li fit-tfassil ta' dan il-proġett kienet qed tieħu sem Nicole Zara li ta' 10 snin tilfet ħajjitha f'aċċident ta' traffiku f'Ħalfar. Ix-xogħol ta' titjib u ta' tisbieħ tal-ġnien magħmul minn affarijiet riċiklati qed isir minn ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet bi spiża ta' madwar 35,000 euro u jinsab fl-aħħar fażijiet tiegħu. Dan biex it-tnejn li ġej mal-bidu tas-sena skolastika ġdida ikun lest biex jitgawda mill-istudenti. Fi żjara li jagħmlu l-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi u l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo ingħataw spjegazzjoni tax-xogħlijiet li saru mill-bidu tas-sajf sa issa. Marija McNamara, il-kap tal-Kulleġġ Santa Margherita, tkellmet b'sodisfazzjon dwar dan il-proġett. Mod doppju milli kien qabel jerġa' kif kien ħsieb qabel għaliex minn il-ġnien ta' fuq li dejjem kien hemm ħsieb li jkun qisu il-ġnien fejn għandi mmur naqra, issa wkoll iżidna l-biċċa t'isfel fejn anki għandna area fejn it-tfal jistgħu jiġu mal-għallima tagħhom u meta jkollna l-għallima ta' xjenza biex ikabru l-ħxejjex. Lan tal-ġnien huwa wkoll biex it-tfal ikabru l-ħxejjex huma stess u mbagħad fl-aħħar tlieta ta' kull xahar issir l-attività tajba s-soppa li fiha tfal iduqu mill-prodotti li kabru huma stess. Preżenti wkoll kien hemm il-ġenituri tal-mibkija Nicole Zara li jesprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal din il-memorja dejjema ta' binthom. Naħseb xi ħaġa sabiħa tfal ta' din l-iskola li jkunu kontakt dirett mal-ambjent speċi li hu miftuħ għaliha kuntent ħafna u jfisser ħafna li tibqa' ħajja ġo din l-iskola għalkemm mhix magħna qiegħda magħna u mat-tfal spiritwalment.